11,000 tifel u tifla minn 30 skola differenti minn madwar il-Gżejjer Maltin qed jipparteċipaw fi studju nazzjonali dwar is-saħħa mentali tagħhom. Rosemary Sacco li hija tabiba li tispeċjalizza fil-psikjatrija spjegat kif dan l-istudju tal-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Mentali tat-Tfal u Adolescenti huwa importanti għax se jkun qed jagħti stampa aktar ċara dwar problemi ta' saħħa mentali fit-tfal u adolescenti f'pajjiżna. Dan huwa studju fejn biħa nkunu nafu n-numru ta' tfal li batu minn ċertu kondizzjonijiet ta' saħħa mentali bħal ADHD, autism, depression, anxiety, u anka problemi ta' drogi, xorb, problemi bis-social media, ġifieri ħankun qed naraw ħafna u ħafna affarijiet. U importanti għaliex minnu nkunu nistgħu mbagħad niddeterminaw x'tip ta' servizzi għandna bżonn biex ngħinu l dawn it-tfal u żgħażagħ Maltin. Sacco li flimkien mal-psikjatra Nigel Camilleri qed tmexxi dan l-istudju komplet tispjega li dan qed jiffoka fuq it-tfal u żgħażagħ b'mod holistiku. Ta' min ngħid però li mhuwiex biss dwar problemi ta' saħħa mentali biss, imma nixtiequ naraw x'tip ta' ċirkustanzi hemm f'dawn il-familji, ġifieri jista' jkun li dak li jkun ma jkollux il-kriterji ta' kundizzjoni ta' depression pereżempju, ma jfissirx li m'għandux bżonn xi tip ta' għajnuna. Dan l-istudju li huwa finanzjat mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat se jkun qed jasal fid-djar tal-istudenti permezz tal-involviment tal-iskejjel. Sacco spjegat li l-karti li tqasmu għandhom jimtlew mill-ġenituri u jintbagħtu mal-posta fl-envelope li qed jitqassam mal-pakkett. Kull skola ħajkollha l-invitation packs u dawn ħajġu imqasmin ma' kull student li jkun sejjer f'dik l-iskola. F'dawn l-invitation packs informazzjoni dwar l-istudju ħalli l-ġenituri jkunu jistgħu jaqraw dwaru u fih mbagħad issibu il-consent form din hija karta oranġo fejn il-ġenituri jridu jimlowha u jiffirmawha, u mbagħad minn dawk il-karti kollha naraw nieħdu random sample minnu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.